Xi xarren ilu xi ħadd minnkom qalli għax ma tippritkax fuq il-wedi talla. U jiena rrealizzajt iva qatt ilna ma nitkellmu fuqhom u wasalna fi stadju fil-Ittra lill-Ebrej fejn wara issemmiet il-weda li nitlu fil-Mistrieħ Talla u diversi wedi oħra tajb illi nitkellmu iva fuq dan il-qasam tant affaxxinanti. Alla tagħna wedi biex bihom naħarbu mill-taħsir ta' id-dinja. U allura nista' dinkom idduru għat-tieni Ittra ta' Pietru, kapitlu 1 u se naqraw l-ewwel 11 vers. It-tieni Ittra ta' Pietru hemm żball. It-tieni Ittra ta' Pietru. Simon Pietru, għaddej u apostlu ta' Ġesu Kristu, lil dawk li qalaw fidi prezzjuża daqstana permezz tal-ġustizzja talla u ta' Ġesu Kristu Salvatur tagħna. Lilkom grazzja u sliem bil-kotra bil-għarfa talla u ta' Ġesu Sidna. Għaliex is-seta divina tiegħu tatna kull ma jeħtieġ għal ħajja u għatjieba permezz tal-għarfa ta' dak li jsejħilna għal glorja u l-virtu. Li bihom huma mogħtijin lilna wedi l-aktar kbar u prezzjużi. Biex bihom intom issiru imxerkin fin-natura divina. Billi tkunu ħlistom it-taħsir li hemm fid-dinja minħabba iż-żena. U barra minn dan għamlu l-ħeġġa kollha u żidu mal-fidi tagħkom il-virtu. U mal-virtu il-għarfa. U mal-għarfa ir-rażna. U mar-rażna is-sabar. U mas-sabar it-tjieba. U mat-tjieba il-ħbubija tal-aħwa. U mal-ħbubija tal-aħwa l-imħabba. Għax hekk ikolkom fikom dawn l-ħwejjeġ u bil-kotra, ma jħallukomx firħa jew bla frott għall-għarfa ta' Sidna Ġesu Kristu. Min m'għandux dal-ħwejjeġ huwa għama u ma jarax il-bogħod u nesa li kien imnaddaf minn dubietu ta' darba. Għalhekk ħudi, aktar għandu jkollkom ħerqa biex issaħħu l-għażla u s-sejħa tagħkom. Jekk tagħmlu dan ma taqgħu qatt. Hekk tingħatalkom fil-wisgħa daħla fis-saltna ta' dejjem ta' Sidna u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Amen. Alla jurina min hu u kif inhu fil-kelma mqazza tiegħu, hija r-rivelazzjoni tiegħu. Apparti minn hekk Alla wkoll bil-kelma bil-iskrittura mqazza jurina xi rakjiedi minnha. Alla jrid li immantnu miegħu relazzjoni ta' ulied ma' missier smewwieti tagħhom. U allura fl-iskrittura nsibu iva diversità ta' elementi li bihom aħna nkunu kapaċi immantnu din il-mixja tagħna ma' Alla. Bibja pereżempju fiha ħafna tagħlim fuq il-ħolqien, fuq il-providenza tiegħu. Semmi l-trid u l-iskrittura tagħti it-tagħlim tal-verità fuq dak is-suġġett. Fiha wkoll ħafna tħeġġiġ. Aħna nħabbta nintelqu nejjew Alla jħeġġiġna, jeżortana. Pawlu pereżempju jgħidilna li għandna noffru lil ġisimna bħala sakrifiċċju ħaj. Dan l-enkoraġġimenti qegħdin hemmhekk kontinwament fl-iskrittura. Bibja wkoll fiha ħafna twissijiet. Il-għaliex nafu li hemm perikli u tiġrib madwarna u għalli jiftilna għajnejna biex ma naqgħux f'dawk il-trappoli, f'dawk in-nasbiet li jkunu ta' dannu għalina. L-iskrittura wkoll tikkorreġina fil-twemmin tagħna, tikkorreġina fil-inġiba tagħna. L-iskrittura wkoll tħarriġna u Alla wkoll jeddidna. Hemm ħafna teddid fil-kelma tagħna. U Alla iżomm kelmtu u dak li jeddet jagħmlu. Każ famuż huwa meta l-Adam qallu biex ma jikolx mill-frotta projbita mis-siġra tat-tarif tal-tajjeb u l-ħażin, appena Adam kiel it-teddida li kien hemm li hu żgur imut appuntu
seħħet. It-teddid Alla irridu nagħtu kasu. Fl-ittra lil-Lut infatti diġà kien hemm kemm il-twissija u teddid. Finalment Alla wkoll jagħtina l-wedi tiegħu fil-kelma tiegħu. Il-wedi tiegħu mhux biss iferħuna imma isostnuna u jagħtuna ħajdu hekk dawl ta' faraġ u inkoraġġament kbir għal triq li hemm qudiemna. Sakemm naslu fid-destinazzjoni illi Alla iddetermina illi jagħtina. Il-wedi Alla huma Pietru infatti jgħid li huma mill-aktar kbar u prezzjużi. Jiena lil marti jew lil ħabib tiegħi nista' nwedu ħaġa imbagħad nagħmel mill-aħjar biex dik il-ħaġa attwalment wettaqa. Nikkonfermaha, nagħtiha. Meta ngħidu li Alla iwedna wedi kbar u mill-aktar prezzjużi, hawnhekk allura Alla qiegħed jistedinna biex dan it-teżor tajjeb illi fil-kelma tiegħu hemm mijiet ta' wedi. Irridu mhux biss niskopruhom imma nitalmu wkoll inżommu sħiħ magħhom. Jekk irridu l-ħajja tagħna tkun stabbli u mhux tperper bħal bandiera imma nżommu sens ta' direzzjoni. Nżommu f'dik it-triq id-dejqa il-wedi Alla bihom Pietru jgħidilna illi naħarbu mit-taħsir li hemm f'din id-dinja minħabba l-immoralità, minħabba d-diżubbidjenza sfaċċata għal-liġi Alla illi naraw min-nies ta' madwarna. Jekk ma rridux nimbelgħu minn dik il-bellija ta' ħażen, tajjeb il-wedi Alla ħajkunu bħala fanal, bħala dawl għal modija tagħna. Il għaliex Alla bil-wedi tiegħu iwedna ġifieri jippleġġja li nnifsu, jagħtina kelma solenni, kelma li ma tinkisirx illi se jagħtina benefiċċji temporali jew eterni. Iva, Alla wkoll iwedna li ħsiebna inkwantu il-ġisem u l-bżonnijiet tal-ġisem tagħna, il-fatt li jagħtina x'nieklu u x'nilbsu tajjeb dan huwa kollu frott tal-wedi Alla illi wkoll aktar minn kumdità fiżika Alla jwedna benefiċċji eterni lil dawk li huma il-fidili tiegħu, il dawk li huma fis-saltna tiegħu. Bil-wedi tiegħu Alla mela qed jikkommettu lil nnifsu serjament skont il-fedeltà tiegħu u ċe Alla li ma jiksirx kelmtu sabiex jaġixxi favur niesu. Favur dawk li huma l-imsejħin tiegħu Alla jintrabat illi jagħmlilna l-ġid. Dawn huma l-wedi ta' Alla. Skont il-profeta Balaam fin-Numri 23, Balaam kien profeta biex ma jgħidux fals, però Alla nqeda bih biex ibierek l-Iżrael u biex jgħid veritajiet anke sublimi. U kien jipprova jiftaħ ħalqu biex jisħet l-Iżrael u Alla kien iġelu iberikom. Każ stramb ħafna. Però Balaam hawnhekk ċertament jgħid il-pura verità fejn jgħid mhux raġel Alla biex jikteb. Jew bil-bnieda biex jindem. Jarġi jibdielu ġifieri. Jaqgħu jgħid u ma jagħmilx, jew iwiegħed u ma jżommx kelmtu, barra minna li naħsbu. Illi Alla jagħtina weda u dik il-weda b'xi mod ieħor jiksirha. Le, Alla huwa Alla ta' kelmtu. L-Iskrittura fija dawn il-wedi illi ħanidu hekk fihom irridu nimirħu ħalli ir-ruħ tagħna ma tibqax mitbiela, ma tibqax dajfa, ma tissaħħaħ bihom. Bihom Alla qiegħed jibnina fir-ruħ tagħna ħalli attwalment nibqgħu fiduċja sempliċi fih, fiduċja filjali fih. Bħalma tifel ċkejken jafda f'missieru għax missieru iwedu ħwejjeġ tajba. R.C. Sproul jgħid il-fidi tinvolvi l-afdar tagħna fil-wedi futuri Alla u nistennew it-twettieq tagħhom. Ftakru mela, weda hija xi ħaġa li Alla qiegħed jafferma xi ħaġa li ħajtijilna aktar quddiem. Jekk biss kwistjoni ta' ħin, kwistjoni ta' żmien qabel ma
ikollna ħajdu f'idejna, ikollna fil-pussess tagħna dak li Alla iwedna. Il-wedi Alla huma dinjitużi, mhux ta' min jiċċajta bihom, mhux ta' min jabbuża minnhom laqqas. Alla huwa l-awtur tagħhom tajjeb u Alla dak li tħallilna bil-miktub huwa bon fatt. Ejjew nafdaw il-Alla. Alla huwa il-verità nnifsu. Ma jistax jilab magħna. Dak li jgħid ċertament iwettqu fi żmien propizju, fi żmien tajjeb għalina. F'dawn il-wedi peress li ġej mingħand Alla huma veri, ma jinbidlux. Aħna kultant nagħtu weda u mbagħad jgħaddi żmien u ninsew x'inkunu wedna. U nibda nikkwistjonja miegħek u ngħid ma mhux hekk wedtek, mhux daqshekk wedtek. Le, il-wedi Alla ma jinbidlux. Il-wedi Alla huma qawwija u jqawwil dawk illi aħadnuhom bil-fidi. Il-wedi Alla huma tajbin. Huma tajbin. Huma kbar, huma prezzjużi. Kontrast mal-wedi li nagħmlu aħna ma' xulxin, il-wedi li ħarġu mis-sema huma garantiti minħabba l-karattru rett, ġust u fidil ta' Alla. Il-wedi ta' Alla għandhom ukoll medda wiesa. Ikopru għal kull esiġenza, għal kull bżonn li Alla fl-erf tiegħu jaf li huwa l-bżonn tagħna. Għaliex? Għax Alla mhux se jħallina nieqsa. Jekk huwa Alla illi jitma' l-għasfur tal-bejt, illi jlibbes il-ġilju b'magnifiċenzja u ġmiel wisq aktar milli kien imlibbes Salamun fl-isplendur l-glorja rjali kollha tiegħu. Kemm aktar illibbes lilkom? Jgħidilna Sidna Ġesu Kristu. Jiġifieri Alla jafna, jaf il-bżonnijiet tagħna, jaf l-ansjetajiet tagħna, jaf il-biżgħat tagħna u jindirizza dawk il-wedi sabiex inkunu kapaċi ngħidu li l-wedi kollha t'Alla ta' bilħaq jibnuna, ta' bilħaq ipoġġuna fil-direzzjoni it-tajba. Il-wedi huma bħal dawk il-ġawar mifruxa mal-modija tas-sekli. Alla tom ibda minn Mosè meta kiteb il-Pentateuku l-ewwel 5 kotba tal-Bibja u ma' kull profeta li bad baqa' iżid mal-wedi tiegħu. Sakemm illum għandna ħajdu hekk il-basket mimli b'dan il-ġawar tal-wedi Alla. Wedi illi jagħmluna sinjuri spiritualment. Jagħmluna sinjuri, isebħuna u ta' bilħaq ifarġuna. Forsi interessanti nkun nafu meta kienet l-ewwel weda illi Alla ta'. Propjament meta Adam u Eva naqsu milli iżommu l-patt tagħhom Alla u allura offendewh billi marru kontra l-liġi tiegħu. U kielu mill-frotta projbita, Alla kellem lis-serb, ovvjament kien ix-xitan li nqeda bis-serb biex iwebbel lill-Eva biex taqa' fid-dnub u Alla lis-serb qallu jiena se nqiegħed mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha u jisħaqlek rasek u inti tisħaqlu għarqubu. Qed jitkellem dwar avveniment, dwar ħiex kellhom jiġru fil-futur, infatti kellhom jgħaddu diversi eluf ta' snin qabel ma twettqed din il-weda. Weda antika mill-bidu tal-umanità fuq l-art meta kien hemm koppja waħda Adam u Eva walla jagħti il-weda. Inqiegħed mibeda bejnek u bejn mara u bejn letteralment bejn iż-żerrija tiegħek u ż-żerrija tagħha. Il-għawek allura dieta għaxem misterjuża għax nafu li mara ma għandi żerrija u r-raġel għandu żerrija tifhmuni intom. Kif qed jgħid hawnhekk illi bejn iż-żerrija tiegħek u ż-żerrija tagħha. Għax finalment Ġesu il-wetta din il-weda twilet minn mara verġini. Allora naraw illi anke bi kliem kriptiku Alla diġà kien qed jagħti dan se jqulu il-proto-evanġelju, l-ewwel tabbira
tal-Vanġelu illi attwalment saħħet iva fi Kristu Ġesu fejn jgħid illi hu jisħaqlek rasek Ġesu li qeleb ikkonkwista fuq ix-xitan l-għadu tagħna u int tisħaqlu qarqubu għaliex Ġesu biex rebaħna għalih innifsu kellu imut fuq is-salib. Dik hija l-ewwel wiegħda talla illi waslitilna fuq sfond ta' ġudizzju Alla kien qiegħed jagħti ġudizzju l-Adam, l-Eva minħabba li ma bdewx imma wkoll fuq ix-xitan. U l-aħħar wiegħda mbagħad li tissemma fl-Iskrittura kollha insibuha fl-aħħar sentenzi tal-Bibja. Min jixhed għal dawn il-ħwejjeġ jgħid tassew jiena se niġi dal-waqt. Amen, iva ejja mulej Ġesu. L-aħħar wiegħda hija wiegħda mill-aktar maġġura. Wiegħda ripetuta ħafna drabi. Għax hija wiegħda li meta isseħħ dik il-wiegħda magħha jseħħu wkoll ħafna wiegħdi illi Alla tagħna. Meta Ġesu jirritorna fuq din l-art, tajjeb Alla jagħtina wkoll wiegħdi oħra. Il-wiegħda li jien qagħti ikolli ġisem perfett, immortali, glorjuż jixbaħ il ta' Ġesu Kristu. Tajjeb u allura hemmhekk l-aħħar wiegħda. Tassew Ġesu jgħid jiena se niġi dalwaqt. Wiegħda illi ħajdu hekk iżommna on tiptoes b'antiċipazzjoni għal miġġa tiegħu. Aħna u nistennew l-avvent glorjuż ta' Ġesu Kristu, dik il-wiegħda timmotivana biex aħna nibqgħu mexxin fis-safa ta' qalbna u f'mġiba tajba quddiem il-mulej. Ħanaraw mela daqsxejn x'inhuma uħud mill-wiegħdi tagħha fil-Patt il-Qadim. Fil-Patt il-Qadim qabel ma twiela Ġesu Kristu tajjeb Alla kien diġà qed jirrelata ma' nies prinċipalment ma' Abraham illi hemmhekk beda ħajdu hekk folja ġdida fil-pjan tas-salvazzjoni tiegħu. Alla wieqed l-Abraham illi ibierek lilu u lil nislu. U b'nislu wkoll allura ħajbierek id-dinja kollha. Fil-Ġenesi 12 meta Alla kellem l-Abraham u qallu oħroġ minn artek u minn niesek. U jiena se nagħmel minnek ġens kbir u mbierkek u nkabbar ismek u inti tkun barka. U mbierek il min ibierkek u li min jistħek nistħu u jitbierku bik il-familji kollha tal-art. Aktar qudiem Alla jerġa' jirrepeti dil-wiegħda u jkompli wkoll jamplifika, jkompli jispjega. Sakemm jgħid li b'nisel Abraham Alla kellu jbierek id-dinja. L-Apostlu Pawlu hawnhekk jgħinna ħafna meta fil-Galatin 3 vers 16 jgħidilna li iva il-Lut huma nisel Abraham, huma d-dixxendenti ta' Abraham. Il-Lut ħarġu minn ġembejn Abraham. Tajjeb, Abraham kellu l-Ġakob, l-Iżak, imbagħad Iżak kellu 12 tifel li saru eventwalment 12 tribu ta' Iżrael. Però l-Apostlu Pawlu jgħid li speċifikament u b'mod speċjali in-nisel ta' Abraham huwa Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu. U allura Alla llum il-ġurnata qiegħed diġà iwettaq din il-wiegħda tiegħu billi qiegħed ibierek il-ġnus tad-dinja bl-għarfien ta' ibnu Ġesu Kristu. Alla wkoll wieħed illi wieħed lil-Lut il-poplu maħbub tiegħu mill-antik. Il-poplu Ludi bħalissa qed naqra t-Testament il-Qadim, iktib ta' Slaten u tal-Kronaki u hekk u għaru każa. Kemm il-darba li jgħidilhom sirtu għar mill-ġnus li jiena kaċċejt biex taħdulhom artom. Frattant Alla ħabbhom il-Lut. U hawnhekk naraw is-sovranità ta' u l-grazzja ta' Alla ħa grazzja mal-Lut. Mhux għax kienu aħjar, jew ikbar, jew aktar orrif, jew aktar kapaċi minn ġnus oħra. Anzi, mhux għallhom intom kontu l-iżgħar fost il-popli. Però Alla fissa l-imħabba tiegħu magħkom. Fil-ktieb tal-Levitiku pereżempju ġibilkom sempliċement eżempju wieħed kif Alla jindirizza lill-poplu antik tiegħu. Levitiku 26 vers 12 jgħidilna jiena inqiegħed amarti fostkom u ruħi ma tistmelkomx u nimxi wara
nimxu wkoll fostkom u nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi. Xi ħaġa li Alla ma qalix lill-ġnus oħra. Din ir-rabta speċjali Alla kellu mal-poplu ludi wedilhom u żamma. Għadu jżomma sal-lum li għatem f'dal tal-Lut tajjeb illi huma imbierka spiritualment bi Kristu Ġesu. Alla wkoll wedhom protezzjoni lill-uliedu fil-passat wedhom protezzjoni u preżentalu nnifsu bħala l-assis fuq Iżrael. Salm 121 salm qasir illi jiċċelebra din il-protezzjoni tal-Alla. Jiena nerfa' għajnejja l-għoljiet minn fejn tiġi l-għajnuna tiegħi, mill-mulej tiġi l-għajnuna tiegħi, u li jagħmel is-sema u l-art. U ma jħallix ir-riġlek jotor, dak li jħarsek ma jonosx. Ara dak li jħares l-Iżrael ma jonosx u lanqas jorqod. Il-mulej huwa l-protettur tiegħek. Il-mulej huwa id-del tiegħek fuq il-leminja tiegħek. Ix-xemx ma toqtokx binar u lanqas il-qamar bil-lejl. Il-mulej jħarsek minn kull deni u jħarslek ruħek. Weda li għadar boħra jamplifikata matul l-iskrittura kollha. Alla li ħaħsib lill-uliedu bħala il-missier twajjeb tagħhom. Alla wkoll wedhom illi l-imħabba tiegħu lehom ma tfallix. Ovvjament b'diskors differenti Alla iweda wkoll lilna. Però fil-ktib tal-Kronaki kapitlu 16 u vers 34, għawek naqraw roddu ħaj l-mulej għax hu tajjeb, għax għal dejjem hija l-ħnina tiegħu. Imbagħad jgħidu salvano Alla tas-salvazzjoni tagħna, ismana u ħroġna minn fost il-ġnus biex infaħru l-isem imqaddes tiegħek u niftaħru bit-tifħir tiegħek. Ir-rispons tal-poplu għal ħnina permanenti tal-Alla lehom, il-fatt li Alla ħenna l-jom u baqa jħenna l-jom tevoka minn qalbhom tifħir u ringrazzjament lill-Alla. Alla wkoll wedhom illi kien jaf illi se jiżbaljaw, se jiżvijaw, però jekk huma jindmu, jekk huma iduru lura Alla jaħfrilhom. Wed oħra stupenda illi insibu fil-mifruxa matul il-Testament il-qadim li huwa wkoll il-wirt tagħna u x'vera. Huwa parti mill-Bibja fit-tieni ktib tal-Kronaki id-darba, kapitlu 7 u vers 14 hawnhekk Salamun qiegħed jitlob il-Alla waqt id-dedika tat-tempju. Kien għadu kif bena t-tempju, tempju li dam jibnieh 7 snin bl-għajnuna ta' anke Hiram, il-sultan barrani taħ il-linjam, taħ kollox, taħ il-ħaddiema. U allora għandna ġurnata speċjali Alla der lil Salamun dak il-lejl stess, derlu għattini darba fajtu u għallu smajt it-talba tiegħek. Smajt it-talba tiegħek. U ħtar dan il-post għalija bħala dar tas-sakrifiċċju. Jekk il-poplu tiegħi li fuqu jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi, jien nisma' mis-sema. Anzi, u jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura minn traqathom il-ħżiena, jien nisma' mis-sema u naħfer ħtijietom u nfejjaq il-artom. Alla ta' dejjem lok lil dal-poplu li kellu ħabta jiżvija, aħna wkoll hekk magħmul inġvera, nħabta niżvija, nħabta nejjew, noħorġu barra mit-triq. Għalilhom, jekk intom tumiljaw ruħkom u terġgħu lura minn traqatkom il-ħżiena f'kelma waħda tindem, jien nisma' mis-sema u naħfer ħtijietom u nfejjaq il-artom. Alla wkoll wiegħed lil poplu antik tiegħu illi ta' bilħaq iberikom jekk huma jitgħallmu jitaxqu bil-kelma tiegħu. Kelma tiegħu illi qal li ħarġet minn fommi, illi għandkom bżonna biex tgħixu biha. Innotaw pereżempju kif jitkellem l-ewwel salm. Ma naħsibx li b'kombinazzjoni huwa qiegħed bħala l-ewwel salm il għaliex ħanejdu hekk jissatilja it-ton għal bqija tas-salmi kollha. Jekk aħna dat-tip ta' bniedem, ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-parità ħżiena, lanqas jieqaf fit-triq il-medinbin u lanqas joqgħod fejn joqogħdu ż-żebblija. Imma l-għaxqa tiegħu
il-pjaċir kontinu tiegħu huwa fil-liġi tal-mulej u lejlu nhar jimmedita fil-liġi tiegħu. Jekk għandna tat-tip ta' bnedmin li l-kelma tal-Alla taxxana, insibu pjaċir fi, irridu nagħmluha, irridu nsegwuha. Alla jgħid dan ikun bħal siġra mħawla dejn nixxijat tal-ilma li tagħti l-frott fi żmienha u ma jitbilx ukoll il-weraq tagħha. U kull ma jagħmel isir ġid. Weda stupenda, ġifier, li aħna nimxu fedelment Malla u nożżu l-kelma tiegħu fil-qlub tagħna ta' bilħaq Alla jagħmlilna ħajjitna suċċess. Suċċess però kif iridu Alla. Ma ġed nfittxu suċċess mondan illi rridu nsiru miljonari u rridu konna villa u villaġġatura u żewġ titjar u 4 karozzi. Mhux dak is-suċċess li rridu aħna. Hawnhekk Alla jgħid ċertament illi kull ma jagħmel isir ġid. F'sens speċifiku Alla jkollu t-bissima tiegħu fuq dawk in-nies illi jimxu fedelment miegħu. Imbagħad xi ngħidu għal wedi divini fil-Patt il-ġdid. Fil-Patt il-ġdid jerġa' il-wedi tal-Alla jekk dan mhumiex biżżejjed huma jerġa' aktar sublimi, aktar meraviljużi, aktar tal-ħaġeb. Alla pereżempju jwiegħed salvazzjoni eterna. Ġie flok dannazzjoni u piena u tbatija fl-infern skont il-ġustizzja retta tal-Alla minħabba dnubietna. Alla jwiegħed illi jiġborna fid-dar eterna tiegħu li għal-barka suprema li nkunu fil-preżenza komfortabbli tal-Alla. Lil min wera din il-dawk kollha li jafdaw il-dawk illi mhux jafdaw fit-tiba tagħhom, mhux jafdaw f'ħaddieħor ma jafdaw f'ibnu Ġesu. Illi miet fuq is-salib, illi kien ir-xoxtat, Pawli jgħid dan huwa l-Vanġelu tal-Alla. Vanġelu illi prattikament il-Vanġelu huwa weda, vera? Huwa weda bbażata fuq fatti storiċi. Il-fatt li Ġesu li bent Alla twieled għex ħajja perfetta, kien ikkundannat għal mewt, miet indifen u reġa' qam hemmhekk għandna l-qofol tal-barka tal-Alla għalina. Qegħdin nilqgħu dik il-weda. Jekk nilqgħuha Alla jaħfrilna, Alla jilqana fil-sħubija tal-familja tiegħu. Bir-raġun Pawli jgħidilna ma nistgħix mill-Evanġelu ta' Kristu għax huwa l-qawwa tal-Alla salvazzjoni ta' kull min jemmen. Qegħdin nutgħamela u forsi diġà irrealizzajtu li ħafna mill-wedi tal-Alla għandhom kundizzjoni magħhom. Inti obbligat tagħmel xi ħaġa biex tgawdi dik il-weda mingħand Alla. Mela, kif nirċivu l-maħfra? Għal dawk kollha li jemnu. L-ewwel tal-ludi u tal-Girku ukoll għax fih fil-Vanġelu tidher il-ġustizzja tal-Alla minn fidi għal fidi. Bħalma miktub il-ġust jgħix bil-fidi. Hija weda tal-Alla huwa l-ġust illi jgħix bil-fidi tiegħu, bil-fiduċja tiegħu f'Ġesu Kristu. Għal dawk illi huma mill-qwa fil-familja tal-Alla li huma maħfura Alla wkoll jagħtihom weda tremendament sabiħa. Weda li jridu nilqgħuha bil-fidi meta Pawli jgħid li Alla jaħdem kollox għal ġid ta' dawk li jħobbuh, għal dawk li huma imsejħin skont il-għan jew il-pjan tiegħu. Ma nifhmux kif għaliex xi ħaġa komplessa. Il-provvidenza tal-Alla ma nifhmuhiex hija misterjuża, però b'xi mod jew ieħor għal dawk illi huma imsejħin Alla idawwar kollox għal ġid tagħna, għal ġid spiritwali tagħna. Din hija weda wkoll tremenda li tajjeb li aħna naqbdu magħha. Alla wkoll iwedna illi jissupplixxi l-ħtiġijiet tagħna. Mhux jippamperjana. Ebda ġenitur għaqli ma jippemperja ma jfisset lill-uliedu tant li jitlifha. Jirjhom affezzjoni, iħobbhom, jaf kif jikkorreġihom, jaf kif għandu jitratta magħhom. U iva, Alla iwedna li jissupplixxi l-ħtiġijiet tagħna skont il-provvidenza għarfa u tajba tiegħu.
Ġesu, per eżempju, f'Mattew 6, vers 33, jgħidilna fittxu l-ewwel is-salta tal-Alla u l-ġustizzja tiegħu. Fittxu illi tkunu gvernati minn Alla u imxu skont il-liġijiet ġusti tiegħu. Dak li qed jgħid. Ma dik il-kondizzjoni. U dawn il-ħwejjeġ kollha jiżdidulkom. X'inhu ma ħwejjeġ kollha qara l-kuntest u tkun taf l-biss l-ikel il-ħtiġijiet neċessarji għal ġisem tagħna. Tant Ġesu jgħid illi ma tkunx għafen toqgħodu tinkwetaw, ma tkunx tkunu ansjużi bħal pagan illi jgħidu x'ħan ilbsu x'ħan ixorbu. Le, Alla, fittxu s-saltna tiegħu, fittxu l-ġustizzja tiegħu u Alla qed jonkom dak l-affarijiet. Weda kundizzjonata vera, imma tant l-aħjar, għax bekk nkunu qegħdin mhux sempliċement qegħdin nkunu meluba mill-ġenerożità u mill-ġid tal-Alla u nibqgħu fil-ħażen? Jien ma rridx hekk. U qed tagħmel sens illi fittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u dak ħwejjeġ kollha jiżdidulkom. Hemmhekk Alla qed juri l-rieda tajba tiegħu u x'tip ta' relazzjoni irrid illi ikollna miegħu. Alla wiegħed ukoll illi dawk li huma msejħin bħala awliedu u allura huma mifdija u għandhom il-ħajja ta' dejjem appuntu iġib fit-tmiem xieraq dik il-ħidma tal-grazzja mibdija f'uliedu. Nafu illi fost il-knies evanġeliċi hemm xi wħud illi din il-wegħda isibuha bit-tqila biex jagħmluha. Illi la darba Alla konverti jew dawwarna lejh, Alla kapaċi jżommna sat-tmiem. Hemm xi evanġeliċi li ma jemnuhiex din. Jgħidilna le tista' titlef is-salvazzjoni tiegħek. Le. Pawlu jgħid jien għandi konfidenza illi dak li beda xogħol tajjeb fikom itemmu jew aħjar jipperfezzjonah sal-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Filippin 1 vers 6. Alla kapaċi jibda xogħol, ikomplih u jtemmu fina. U dik hija wegħda illi ta' bilħaq tikkonfortana, ta' bilħaq tagħmlilna l-qalb. Li Alla mhux se jiġba minni, Alla mhux se jabbandunani, Alla mhux se jitlaqni nofs triq. Din hija il-barka li Alla għandu qalu liedu kollha. Tajjeb, u allura semmejna xi wedi mit-Testament il-Qadim, mill-Ġdid. Hemm differenzi, ħanaraw daqsxejn differenzi bejn kif Alla tratta mal-poplu antik tiegħu u issa fit-dispensa l-ġdida li kien nsejħula il-patt il-ġdid. Patt ġdid, mibdi u ratifikat bi Kristu u t-tixrid tad-dem tiegħu. Patt ġdid, patt superjuri, patt aħjar mill-pattijiet l-oħra li Alla qatt tagħmel ma' Noè, ma' Abram, ma' David. Dan huwa l-patt l-ikbar u l-aħjar. U finali li Alla għandu għal uliedu kollha. Frattan naraw differenzi. Per eżempju, kollox ma kollox il-prosperità. Ġifieri li Alla jagħtilek komda u li ħajtek ma jkollix kitbatija u dak il-faqar, tajjeb. Il-prosperità hija l-barka tal-patt il-qadim, mentri l-avversità hija l-barka tal-patt il-ġdid. Di diffiċli nifhmuha. Però irridkom tifhmu bħalma prova jfehmna Pawlu fil-Galatin kapitlu 4 illi fil-patt il-qadim Alla kellu poplu minorenn. X'jiġifieri minorenn taħt l-età. Ma tfal inti titratta b'mod differenti ma' tifel żagħżugħ, ma' ġuvnot żagħżugħ li jifhmek jirraġuna miegħek. Tajjeb, fil-patt il-qadim Alla bir-raġun offrilhom ħajdu hekk eliem jew sinjali viżibbli tal-barka tiegħu. Tajjeb? Mentri issa fil-patt il-ġdid Alla qed jitratta magħna bħala nies adulti, nies maturi. U allura sikwit avolja timxi miegħu b'fedeltà
sikwit l-avversità tkun fl-esperjenza tiegħek. Jekk imqan naraw il-ħajja tal-Apostlu Pawlu matul l-apostolat tiegħu kemm bata, kemm da ħabsijiet u swat u minn kollox u bix-xewka f'ġismu, vera? U nawfraġġji u perikli. L-avversità hija l-barka tal-Alla għalina llum. U qed ngħidlek konxju illi l-knejjes karizmatiċi u pentekostali jagħmlu l-kuntrarju, jew jippretendu l-kuntrarju minn Alla. Din idu nifhmuha. Alla wkoll lil-Lut wedhom sigurtà, wedhom suċċess, wedhom risq fejqan fiżiku jekk jobduh. Xi ħaġa li għamililhom ċarissima fid-Deuteronomju kapitlu 28. Isimgħu. Kapitlu 28. Hawnhekk għandna kapitlu twil fejn Alla qiegħed ipoġġu quddiem il-poplu tiegħu barkiet u saħtiet. Barkiet jekk jobduh, saħtiet jekk iwarbu minnu. U jiġri jekk tisma' bir-reqqa, jekk tisma' bir-reqqa leħen il-moli Alla tiegħek u tħares u tagħmel il-kmandamenti tiegħu. Li qed nagħtik illum il-moli Alla tiegħek jollik il fuq il-ġnus kollha tal-art u jiġu dawn il-barkiet kollha fuqek u jilħuk jekk tisma' leħen il-moli Alla tiegħek imbierek tkun fil-belt, imbierek tkun fir-raba, imbierek ikun il-frott ta' ġufek u frott artek u frott il-bejn tiegħek, il-friħ tal-baqar tiegħek, il-friħ tan-naċ tiegħek, imbierek għall-qoffa tal-ħobs tiegħek, il-maġna tiegħek, imbierek tkun meta tidħol, imbierek tkun meta toħroġ u jibqa' għaddej. Imbierek jekk tobduni. Kopna naraw l-istorja matul is-sekli l-Lut x'għamlu ma bdewx u Alla kellu jurjhom il-ħatar tad-dixxiplina tiegħu, finalment kellu jkeċċihom. Mhux tal-li ma protoġġihomx, tal-li bat il-Nebukadnezzar, l-Assirjani, il-Babilonjani, u għalftuhom keċċewhom il-barra minn artom ħaduhom fl-Assirja u fil-Babilonja. Għax ma bdewx. Frattant Alla kien kapaċi jieħu jagħtihom suċċess u sigurtà. Meta afdawh bħal fi żmien Ġeħosofat, bħal fi żmien Ħeżekija, il-poplu afdah meta kienu assedjati Alla ħelishom mill-dewwa tagħhom. Illum ta' bilħaq Alla iwedna saħħa u prosperità u risq, però huma prosperità u risq spiritwali. U din din il-barka hija wis aħjar. Aħna ta' Ġesu jsejħilna nies ta' fidi ġkejkna. Tajjeb, kultant ngħidu uf kieku m'għandix dil-marda, uf kieku ma nimxux bil-bastun, uf kieku hekk. Frattant, il-wedi Alla issa llum il-ġurnata huma ħafna ħjar minn dawk illi wiegħed lil Lut. L-ewwel Pietru, kapitlu 2, vers 24 jgħidilna illi Ġesu innifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għowda biex aħna mejtin għal dnubietna ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġrieħed jew intom kontu imfejqa għax kontu bħannaċ mitlufa. Missa rġajtu l-raj u l-assi jistarukom. Pietru qiegħed jalludi għal profezija fenomenali ta' Eżajja 53. Fejn isemmi li bil-biswat tiegħu aħna fitna. U Pietru qed jikkwotaw jgħid bil-ġrieħi ta' Ġesu intom kontu mfejqa. Intom kontu imfejqa. Jiġifieri aħna preżentament imfejqin. Ifhmu tajjeb, mhix imfejqin. Mill-vista qasira? Li ma tisma' sewwa? Mhix imfejqin. Spiritwalment. Ir-ruħ tagħna li kienet imnizza, kienet mejta, kienet deformata quddiem Alla ħafrinna. Alla ħafrinna skont il-weda tiegħu. U da kollu minħabba s-sakrifiċċju ta' Ibnu Ġesu Kristu. Huma wedi spiritwali, imberkin b'kull barka spiritwali flimkien ta' smit. Pereżempju, Alla wiegħed lil Lut li jagħtihom art u wirt ġeografiku. Anke meta kienu għadhom fil-skjavi fl-Eġittu, bagħtilhom il-Mosè sabiex jitallahom lejn art tajba, art li tnixxi l-ħalib u l-għasel, art għammiela, vera, u hekk infatti jagħmel.
Tom dan il-feles ta' art tara fuq il-mappa tad-dinja huwa feles ċkejken ħafna. Portajilhom, wirt ġeografiku. Illum il-wirt li jagħtina Alla li wedna Alla huwa pajjiż smewwieti. Pajjiż fis-sema. Aħna fil-frattemp il-Bibja tgħid li aħna stranġieri u orba fuq l-art, barranin fuq l-art, hawnhekk m'għandniex art fissa. Però għandna mwiet għalina pajjiż tas-sema. Dawn huma l-wedi Alla li rridu ta' bilħaq naqbdu magħhom u ngħixu bihom. Dietrich Bonhoeffer, teologu żagħżugħ Ġermaniż illi fit-tmiem il-gwerra il-Nazisti kienu qatluh, kienu għalquh minħabba li wera r-reżistenza kontra t-tmexxija perversa ta' Hitler. Spiċċa biex miet martri Dietrich Bonhoeffer jgħidilna Alla ma jagħtiniex kull ma rridu. Iżda ċertament iwettaq il-wedi tiegħu u jmexxina fl-aħjar modijiet lejh innifsu. L-ikbar barka li nistgħu nesperjenzjaw hija li aħna nistgħu nimxu fil-qrib ma' Alla minn issa stess. Dik hija l-ħajja ta' dejjem, li jarfu lilek Alla waħdek veru u Ġesu Kristu li inti bat. Il-wedi Alla huma kkonċentrati f'Ġesu Kristu, anke fuq fomu. Il-Vanġeli jagħtuna ħafna mill-diskors mit-tagħlim tiegħu, però xejn inqas il-wedi speċifiċi li jagħtina Sidna Ġesu Kristu. Ġesu iwiedna illi jagħtina ħajja eterna u abbundanti. Mhux biss ħajja eterna, ħajja li tibqa' dejjem ċertament, imma ħajja ta' kwalità. Fis-sens li għandna l-ħajja Alla fina, imma jkun ħajja abbundanti. Meta tkellem mal-mara Samaritana bil-qiegħda mal-bir fil-Sikar, Ġesu għalilha kull min jixrob mill-ilma li nagħtih jien, anzi għalilha kull min jixrob minn dal-bir jaġieħdu l-ħaġġ. Ħafna nies jiqfu hemmhekk. Għatini l-ilma tal-bir, għatini x'nixrob, għatini x'niekol u bżonnijiet jkunu mwettqa kollha kemm huma. Ma Ġesu jmur oltre minn hekk. Għalet tagħtina aktar minn hekk. Min jixrob mill-ilma li nagħtih jien ma jaqbduhaax qatt. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. B'lingwaġġ poetiku, però b'lingwaġġ li jfisser. Ġesu qed jgħidilna li jagħtina sodisfazzjon għar-ruħ tagħna illi jibqa' l-eternità. Band oħra f'okkażjoni oħra Ġesu jgħid ejjew għandi intom il-koll intom taqlin u mobbijin. Mobbijin bil-ħtija, mobbijin bil-kundanna, mobbijin b'kuxjenza ħażina. Jiena nserraħkom. Ħudu l-madma tiegħi fuqkom u tgħallmu minni għax jiena ġwejjed u għumli f'qalbkom. U intom issibu s-serħan għarrukom. Għal darbohra jew wiegħda kundizzjonata jekk tuntunaw. Ħudu l-madma tiegħi fuqkom. Jekk rridu nsibu serħan għarruħna, rridu volontarjament naċċettaw il-madma li jagħtina hu, imbagħad paradossalment, ma tantx tiftihem din imma pruva u tara kif hekk taħdem, meta aħna mobbin bir-rieda ta' Kristu fuqna u nħallu lilu jgverna fuqna, insibu s-serħan għarruħna. Insibu s-serħan għarruħna. Ġesu wkoll iwedna ħarsien għal dejjem. Fatti jgħid li ebda wieħed minn dawk li tagħmel missier ma nitlef imma li inqajjihom il-koll fl-aħħar jum. Fi Ġwanni 10 Ġesu ppreżentlu nnifsu bħala raj tajjeb illi jmur sa dik l-estremità illi akkost li jmutu, lest li jmut biex in-naċ tiegħu jkunu salvagwardjati, ikunu protetti. U aktar quddiem imbagħad jgħid jiena in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u ma jiġu warajja. U jien nagħtihom il-ħajja eterna u ma jintilfu qatt hawn hija l-weda. Ġesu li jagħtina l-ħajja eterna ikompli jgħid ma jintilfu qatt u lanqas ebda bniedem ma jaħtafhom li minn idi. Hija weda stupenda illi ċertament ferraħna di vera. Ferraħna għaliex nistgħu ngħidu iva. Hekk kif aħna nafdaw fih u
suffiċenti u omnipotenti biżżejjed biex aħarisna minn kuladu, mix-xitan, mid-demonji, mill-tiġrib ta' id-dinja. Ma jintilfu qatt. Mhux hekk biss, imma Ġesu wkoll iwedna li għamilna qawwijin, li għamilna setana biex nkun kapaċi naqduh. Lill-apostli oriġinali tiegħu Ġesu qalhom jiena ħatirċievu qawwa, titlibsu b'qawwa mill-għoli u tkunu x-xhud tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ġudea, fis-Sammarija, satru fl-art kollha. Ja weda li għadna llum napplikaw għalina nfusna iva bil-qawwa li jissupplixxina bija Kristu kapaċi nagħmlu r-rieda tiegħu kull ma jiddomanda minna. Finalment Ġesu wkoll wedna illi qatt jerġa' jiġi. Ma rajniex fiżikament vera, ma tqajniex miegħu, ma missejniex Ġwanni u Pietru u Ġakbu u l-apostoli oriġinali messew u ħallewna x-xita tiegħu illi qalu huwa reali. Huwa l-kelma li sar laħam u għammar fostna waħna rajna l-glorja tiegħu. Glorja bħal tal-leben waħdin minn il-missier. Dawk in-nies li rawh u kellhom kuntatt dirett miegħu ħallewlna l-kelma dokumentata biex aħna wkoll il-fer tagħhom ikunu wkoll il-fer tagħna. Ebda żvantaġġ. Ġesu ma rajniex, però qatt narawh. Għalhekk qed ngħid m'hemm ebda żvantaġġ. Pietru jgħid illi għalissa intom ma tarawhx, però temnu fih. Għalkemm ma tarawhx għalissa tifirħu fih u titennew u taqilgħu ilan tal-fidi tagħkom li hija s-salvazzjoni ta' ruħkom. Ġesu ċertament se jerġa' jiġi għala kemm il-darba, ripetutament. Li sejrat il-missier, però ma jerġa' jiġi. Meta ra lill-apostli mifxulin u konfużi, għax qed jgħidilhom li wasal biex imut. Ma setgħux inisluha. Fi-Ġwanni 14 jgħidilhom intom temnu f'Alla. Emnu wkoll fija, jew aħjar afdawni qed jgħidilhom. Jiena sejjer nħejji post għalikom. F'dar missier hemm ħafna majjar. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom jiena sejjer nħejji post għalikom, jekk inħejji post għalikom mbagħad nerġa' niġi. U noħodkom għandi biex fejn kun jien tkunu intom il-koll. Hemm xi wegħda isbaħ minn din l-ewwa. Onestament. Provaw ħadmu daqsxejn raskom. Kif tirreġixxi qalbkom għal dan id-diskors? Wegħda solenni. Ġesu qed jgħidilna l-ġenna hija reali, hija d-dar ta' missieri, fiha ħafna majjar, Alla jrid jimliha l-ġenna. Jrid jimliha skont it-tigriet etern tiegħu u jħammur imħejju post għalikom. Alla jgħidilkom id-dritt li titlu fid-dar ta' missieri. U meta mbagħad nerġa' niġi u noħodkom għandi. U meta Ġesu jiġi ġej propjament biex jiġbor il-poplu tiegħu. Meħud minn kull tribu, poplu, nazzjon tad-dinja miż-żminijiet kollha. Weda suprema. Il għaliex f'dik il-weda mbagħad iseħħ l-għan talla ikun ta' bilħaq seħħ fil-kompletezza kollha tiegħu. Ħares lejn Ġesu u tara s-sodizza tal-wedi talla. Pawlu jgħid li il-wedi kollha tal-Bibja, kollha, issibhom fejn issibhom, bil-mijiet tagħhom huma garantiti lilna minħabba Ġesu Kristu ibnu. Isibu l-iva u l-amment tagħhom fih. Fit-2 Korintin 1 Pawlu kien akkużat li kien fikel, kien jagħmel pjan u mbagħad jibdel il-pjan tiegħu u ma kien serju u kellu qed jirċievi dit-tip ta' kritika. Tajjeb? U spjegawlhom għala għalilhom li ħajmur, però mbagħad iċ-ċirkostanzi nbidlu ma setax imur, jerġa' għandhom, però għalilhom bħalma llu fidil il-kelma tagħna magħkom ma kienx iva u le. Ma x'qegħdin nilagħbu hawnhekk. Għax li bent Alla Ġesu Kristu li kien imxandar fostkom minni, minn Silvanus u minn Timotju, ma kienx iva u le, iżda fih hemm biss l-iva. Alla meta jkellimna, il-kelma tiegħu hija iva. U ħanrispondu għalija billi ngħidu ammen hekk ikun. Għax huma kemm huma l-wedi Alla fih
hemm liva tagħhom għalhekk ukoll bih permezz ta' Ġesu ukoll u l-ammen biex aħna nagħtu glorja lill-Alla. Alla finalment tagħna l-wedi tiegħu biex hekk kif aħna bihom il-ħajja tagħna issir sinjura spiritwalment. Issir b'saħħitha, issir mimlija vitalità u enerġija biex naqduh, dana jkun ta' glorja għalih. Jkun ta' glorja għalih. Alla ma tagħniex il-wedi biex nabbużaw minnu bħalma jagħmlu tal-word of faith u dawn il-movimenti erratiċi ta' żminijiet moderni. Alla jagħtina l-wedi tiegħu biex insaħħu ir-relazzjoni tagħna miegħu. Biex nibqgħu fid-direzzjoni tajba, biex ħajjitna tkun ta' bilħaq għal glorja, is-sebħ u t-tifħir tiegħu. Però il-mistoqsija din tafu li Ġesu Kristu għax jekk m'għandikx lil Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tiegħek. Ċertament il-wedi ta' Alla għadek barrani għal-jom u m'għandek ebda claim fuqhom. Ma tistax tapplikom għalik innifsek. Għax huwa Ġesu li huwa il-kaxxier tal-wedi tal-Alla. Jekk għandek ċekk miktub b'somma flus, dak iċ-ċekk huwa biċċa karta. Għandek bżonn kaxxier il-bank biex isarraflek dak iċ-ċekk. Il-wedi tal-Alla jsiru realtà għalina minħabba Ġesu Kristu. Jekk il-fiduċja tagħna mhijiex fih, allura dawk il-wedi ma jistgħu jkunu ta' ebda ġid għalina. Irrikorri għand Ġesu u Ġesu jagħmlek Sinjur ta' bilħaq biex bih tgħix dik il-ħajja abbundanti illi huwa nnifsu wedna.